Jean-Pierre Debono se jkun qed jitħallas tal-onorarja li tilef mill-Parlament minn fuq dar il-Partit Nazzjonalista. Dan kif żvelat mill-Gazzetta Kulħadd. Bejdrien Delija bidel l-isem tal-kariga Debono biex jirdoppjalu il-paga. Fil-fatt minkejja li se jassumi l-istess responsabiltajiet fil-kariga ta' assistent segretarju ġenerali, issa se jibda jissejjaħ direttur. Fil-fatt bidla approvata fl-aħħar ġimgħat mill-Partit Nazzjonalista fissret kif neħħiet il-kariga ta' assistent segretarju ġenerali biex issa se jinħatru żewġ diretturi biex jassistu lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli. Imkejjen fid-Dar Ċentrali sostnew li ż-żieda se tkun tlaħħaq l-onorarja li kien jieħu Debono kieku baqa' membru parlamentari, jiġifieri madwar 22,000 iżjed fis-sena. Biex f'kollox sena Jean-Pierre Debono minn dan il-ftehim li qed jiġi nnegozjat se jdaħħal bejn 45,000 u 50,000 f'salarju. Bil-paga ta' Jean-Pierre Debono mhijiex l-unika waħda li żdiedet b'mod konsiderevoli fl-aħħar jiem li matulhom il-Partit Nazzjonalista qed ibih il-każini biex ikampa finanzjarjament. Bejdrien Delija timur lura minn keltu għax għandu bżonn l-eluf biex mhux biss iħallas id-djun, iżda wkoll biex iħallas eluf ta' euro iktar f'salarji għal dawk li appoġġjawh biex isir kap.